Fis-sema għandna anġlu. Anġlu li bid bis-sima baqa' sal-aħħar iwassal messaġġ ta' tama u kuraġġ. Kien b'dan il-mod li Jerome frendo kien deskritt quddiem mijiet ta' persuni li ħonqu l-Knisja tad-Dumnikani rrabat biex jingħata l-aħħar tislima. Jerome, wiċċ familjari ma' ħafna minħabba l-involviment tiegħu f'Puttinu Cares, miet il-ġimgħa wara snin jiġġieled il-marda tal-kanċer. Iċ-ċelebrazzjoni ta' ħajjet Jerome tmexxiet mill-Arċisqof tal-Albanija George Frendo, tziju ta' Missier Jerome. Monsinjur Frendo ġie mill-Albanija apposta biex iqaddes il-quddisa ta' Jerome. I'll see you again. You never really left. I feel you walk beside me. Fil-Knisja kienu ftit dawk li libsu l-iswed u dan għaliex kienu ħafna li rispettaw ix-xewqa ta' Jerome li fil-funeral tiegħu ma jintlibsx l-iswed. Illum mhux qegħdin hawn biex nibku, imma biex niċċelebraw lil Jerome li sal-aħħar baqa' jikkomunika d-bissima tiegħu għal Monsinjur Frendo fl-omelija tiegħu waqt li faħħar id-determinazzjoni u l-kuraġġ li Jerome baqa' juri sal-aħħar. Se ngħidlu, Net News kien tkellem ma' Jerome u kien qalilna hekk dwar il-ġlida tiegħu mal-kanċer. Li taqta' qalbek mhix option, hemm qalbidu weħel huwa feeling. Ikraħ enormi, kifet taħħa tara mewt, tara dbatija biss, pero jiem l-esperienza tijaj ġifiri, kem fuq jew kem l-rajt madwari, dil-marta tista tkisser, pero tista wkoll iġġib ħafna affarijiet żbieħ, jekk ħallija tibnik, joħorġu ħafna affarijiet żbieħ minnha. Għall-aħħar tislima ta' Jerome attendew ħafna nies, minn qraba, ħbieb u membri oħra tal-pubbliku li anke huma ħassew li għandhom isellmu lil Jerome għall-aħħar darba. Fost dawn, il-President ta' Malta Merluis Colero Preka u l-Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija. Grazzi talli għallimtna billi nispiraw it-tama u l-ferħ anka meta nħossu dwejja u d-disprament. Grazzi talli urejtna kif ngħixu. Issa fis-sema għandna anġlu. Temjajt l-Arċisqof Frendo fit-tislima tiegħu lil Jerome li żgur se jiqbaħaj fil-qlub ta' dawk kollha li xi darba għad messew ma' Jerome.